Sa Ottubru ta' din is-sena kważi 20,000 persuna rċivew għajnuna mill-Aġenzija Support wara li kkuntattjaw il-Free Phone 153. Ħabret dan il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia waqt seduta parlamentari fejn ġew diskussi l-estimi tal-baġit għas-sena d-dieħla Dikasteru li hi responsabbli minnu. Ingħad li s-sena li ġejja jiġu investiti 9.3 miljun euro aktar fuq is-sena kurrenti għall-Ministeru li jfisser allokazzjoni totali ta' kważi 70 miljun euro għal benefiċċju tas-settur tad-diżabilità u l-volontarjat. Brabta mal-isport il-Ministru ħabbret ukoll kif il-Baġit 2026 se jniedi proġett pilota li jipprovdi taħriġ personalizzat fl-għam u s-sigurtà fl-ilma għat-tfal bl-awtiżmu. Sa dan it-tant is-sena d-dieħla Special Olympics se torganizza f'pajjiżna avveniment internazzjonali tal-għawm għal persuni b'diżabilità intellettwali li fih jipparteċipaw 50 pajjiż. Fid-diskors tagħha l-Ministru Farrugia spjegat kif se jkun qed jingħata kumpens lill-vittmi tal-pilula tal-lidomajd li ma kinux ibbenefikaw fl-ewwel sejħa. Però dan mhux biss, dan kif is-sena d-dieħla se jibda xogħol fuq ċentru ta' matul il-jum għall-anzjani b'diżabilità fil-Gżira. Dan minn barra ċentru ġdid ta' respite f'Ħaddingli immira taż-żgħażagħ u minuri b'diżabilità. Fl-2026 se tinfetaħ dar oħra fil-Balluta mmexxija mill-Fondazzjoni Richmond li se tilqa' adolescenti li jaffaċċjaw sfidi ta' saħħa mentali. Il-Ministru tenniet li 567 persuna benefikaw mis-servizz tal-assistent personali b'investiment ta' 3 miljun euro nofs u sas-sena li 5649 persuna b'disabilità jinsabu f'impjeg. Brabta ma' settur tal-volontarjat il-Ministru aċċennat li f'5 snin tqasmu 7.3 miljun euro lil laqdiet volontarji. Fil-fatt din is-sena diġà fetħu 85 naqda volontarja ġdida. Itat aħbar jiżbieħ ukoll dwar il-kurs tal-volontarjat sponsorjat mill-Gvern. Investejna għall-ewwel darba f'ċertifikat fl-istudji tas-settur tal-volontarjat għaliex aħna ma ngħidulhomx dilettanti imma verament nies illi jagħtu l-ħin tagħhom u lesti li jkomplu jinvestu jistudjaw f'dak li huma jemmnu fih b'tant passjoni. U għall-ewwel sena li aħna nidejna dan il-kors universitarju kellna 10 studenti illi din is-sena iggradwaw u rajna illi dan il-kors illi il-Gvern qiegħed jagħti sponsor għalih jerġa' jidħol fis-seħħ matul is-sena d-dieħla wkoll. F'din is-seduta tkellmu wkoll id-deputati Katja De Giovanni u Romilda Zarb fejn it-tnejn sostnew kif il-Gvern se jibqa' impenjat li jħares lejn il-volontarjat bħala sejħeb strateġiku fil-politika soċjali u ma tennew li se jkomplu jinvestu fil-ħiliet u l-liġijiet biex dan is-settur jibqa' wieħed reżiljenti.